Se jintoġob ir-regal li xtrajt? Din hija l-mistoqsija li bosta nies jafet jistaqsu bħalissa fis-sfond li x-xiri tar-regali tal-miliet beda ġmielu. Illum il-ġurnata diversi persuni jippreferu jagħtu lill-leżiż tagħhom voucher bħala regal. Dan kien propju s-suġġett f'artiklu tal-Gazzetta tal-Orizzont fil-ħarġa tagħha ta' tnejn, fejn ġie rremarkat kif għal dan ir-regal hemm il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Tajjeb wieħed jinnota li hemm tipi differenti ta' vouchers minn fejn jista' jagħżel. Hemm vouchers li jistgħu jintużaw biss f'ħanut wieħed, filwaqt li hemm oħrajn li jistgħu jintużaw f'għadd ta' ħwienet differenti. B'dawn tal-aħħar joffru iżjed varjetà ta' regali. Dan filwaqt li fid-dawl li kull ma jmur ix-xiri online qed jiżdied, wieħed jista' jagħti voucher bħala regal li jissarraf biss online. Sa dan it-tant fil-kitba tal-Orizzont ġie nnotat ukoll li hemm diversi modi kif jistgħu jiġu użati l-vouchers. Fosthom hemm vouchers li jridu jintużaw f'darba u f'daqqa. Dan ifisser li jekk ma jintużax il-valur kollu tal-voucher, wieħed ma jkunx jista' jitlob id-differenza tal-flus. Fl-aħħar ġie nnotat ukoll li l-vouchers għandhom jintużaw kemm jista' jkun malajr. Dan għaliex ħafna mill-vouchers għandhom data ta' skadenza jew jistgħu jintefqu biss fuq prodotti speċifiċi.